Fl-2025 id-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjieg id-Dajer offra s-servizzi tiegħu lil madwar 40,000 persuna. Dan fil-waqt li wettaq ukoll aktar minn 1000 investigazzjoni li waslet biex ġew irkuprati aktar minn 1.4 miljun euro f'pagi u ħlasijiet li mbagħad għaddew għand il-ħaddiema dovuti lilhom. Dan ħabbru s-Segretarju Parlamentari responsabbli mid-dialogu soċjali Andy Ellul f'konferenza tal-aħbarijiet fejn tnieda r-rapport annwali tad-Dajer. Rajna diversi ċifri oħra pożittivi bħal pereżempju li nħarġu 240 liċenzja ġdida għall-Aġenziji tal-Impjieg fost numri pożittivi oħra u dan ikompli mlini b'sodisfazzjon biex nara dan id-dipartiment ikompli jgħin lill-familji u lill-ħaddiema Maltin. Sa dan it-tant min-naħa tagħha id-Direttur Ġenerali tad-Dajer Diane Vella Muscat spjegat li s-sena 2025 kienet waħda li komplet tikkaratterizza ruħha minn bidliet kontinwi u sfidi ġodda fid-dinja tax-xogħol. Is-Segretarju Permanenti Carlos Tabone qal li meta mqabblin ma' snin preċedenti, il-fatt juru li dan id-dipartiment kompla jimpenja ruħu u għal darb'oħra qabeż l-aspettattivi tiegħu stess, b'enfasi konsistenti fuq il-kwalità u servizz professjonali f'waqtu.